Fl-aħħar sigħat wasal f'pajjiżna l-Prim Ministru Libjan Abdul Hamid Dbeiba, żjara li fit-tmiema l-ġurnalisti ma tħallewx jistaqsu mistoqsijiet la lilu u lanqas lill-Prim Ministru Malti Robert Abela. Wara din iż-żjara kienu bosta l-ġurnalisti li rridu jistaqsu fejn jinsab Neville Gafà, l-istess persuna li kien involut f'diversi kontroversji tal-immigranti u l-allegat rekkit ta' viżas mediċi. Net News rid jistaqsi x'sar minnu Neville Gafà, il-konsulent li kien iservi bħala pedina tal-ex Chief of Staff ta' Joseph Muscat Keith Kemry. Bil-Prim Ministru Robert Abela qudiemna fl-ebda ħin ma tħallejna nagħmlu d-domandi tagħna. Intant dan kien ukoll l-ewwel ċans għal ġurnalisti sabiex jerġgħu josservaw il-pittura tal-ex Prim Ministru Joseph Muscat li tpoġġiet bil-moħbi f'Kassilja wara li din twaħlet fejn hemm il-pitturi tal-Prim Ministri Maltin mingħajr attività jew forma ta' stqarrija. Il-pittura hija ta' Patrick Dalli li sejjaħ lil Muscat bħala missier Malta Moderna, mossa oħra li tikkonferma kif Abela jrid iżomm il-kontinwità mal-predeċessur tiegħu.